Lejlet li l-Knisja Kattolika tiċċelebra l-festa tal-Qaddisin kollha, il-parruċċani ta' Ħażebbuġ nidew inizjattiva ġdida li għandha lan li tiċċelebra l-Qaddisin kollha. Għal din l-attività l-istatwa ta' San Filip, ta' San Giuseppe, tal-Madonna ta' Rosario u ta' San Ġwan l-Evanġelista reġgħu ħarġu min-niċċa tagħhom għad-devozzjoni taż-żebbuġin. Libsin flokkijiet bojot jew b'kuluri ċari, it-tfal tar-raħal ħadu magħhom xema u bosta bottijiet ta' preserves biex jingħataw għall-karità. Ix-xema dbierek u nżammet għand it-tfal bl-Arċipriet Daniel Cardona jistqarma One News l-importanza ta' din l-attività ġdida għal Malta. Jidher li l-popolu rrisponda ħafna li l-popolu Żebbuġi u anke oħrajn li naqdu magħna biex iċċelebraw dan il-jum u jidher li qed tiġi mument sabiħ ħafna fejn tiċċelebraw proprju l-ħajjiet tal-qaddisin kemm magħrufa u kemm dawk li ma narfhomx għalhekk qed niċċelebraw l-qaddisin kollha flimkien. Din l-inizjattiva ntlaqet tajjeb ukoll minn bosta tfal. Għala ġejt hawnhekk illum minflok trick or treat. Ħalli mmur nara l-qaddisin. Jħarġu l-qaddisin. Biex niċċelebraw il-festa tal-mejtin kollha. Jien ġejt hawnhekk biex niċċelebra il-festa tal-qaddisin kollha, mbagħad wara ħamur trick or treating. Biex insib il-bambin. Iċ-ċelebrazzjoni tellet fl-istess waqt li bosta tfal libsin kostumi tal-biża irħewla jħabtu l-bibien jitolbu l-ħelu bħala parti mit-tradizzjoni fil-kultura Amerikana tal-Halloween. Tradizzjoni li mhix nieqsa mill-kontroversja għal fatt ukoll li tiġi ċelebrata lejlet li l-Knisja tfakkar lil-qaddisin kollha. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta reliġjużi li wissew li l-festa tal-Halloween fiha perikli kbar għax skonthom tiċċelebra il-biża' u l-makabrità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.